Il-ġimgħa fil-għaxija ġie inawgurat xogħol ta' rinnovar fil-pjazza l-4 ta' Settembru fil-Belt tal-Isla. Dan ix-xogħol fuq il-pjazza sar b'investiment ta' 85,000 euro mill-Fond għal proġetti kapitali. Fost ix-xogħol li sar f'din il-pjazza fiċ-ċentru tal-Belt Sengleana sar paviment u post adegwat għat trasport pubbliku li jaqaf f'din il-belt. Barra minn hekk saru bankijiet ġodda flimkien ma' pjanti li jsebħu din il-pjazza. Din il-pjazza tilqa' fiha l-asta tal-Pulizija flimkien mal-Liberija Pubblika. Fil-bidu ta' din iċ-ċerimonja, is-sindku ta' din il-lokalità, Clive Police, flimkien mal-President tar-Reġjun Xlokk, Paul Farrugia, xelu id-dwal tal-miliet. Waqt din iċ-ċerimonja l-President tar-Reġjun Xlokk, Paul Farrugia, qal kif dan ir-reġjun qed isiru diversi proġetti fosthom dan li ġie inawgurat. Min-naħa tiegħu is-Sindku tal-Isla Clive Police qal kif dan il-proġett kien ilu meħtieġ għall-Isla u llum din il-ħolma saret realtà. Il-Ministru għall-Gvern Lokali Jose Herrera saħaq kif il-ftuħ ta' din il-pjazza huwa importanti għaliex jagħti spazju miftuħ lir-residenti ta' din il-lokalità. Spjega kif l-Isla hija post infittxija fil-Kottonera u x-xogħol ta' tisbieħ li sar jikkumplimenta proġetti oħra li saru fi 3 bliet.